konferma li tmexxija finanzjarja u ekonomika tal-pajjiż tinsab fid-direzzjoni tajba. Għal dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta kien qed jirreaġixxi għar-rapport ta' Moody's. Il-Ministru Scicluna qal il-miżuri tal-Gvern qed ikollhom effett f'kull livell tas-soċjetà u dan hu konfermat minn kif Moody's għarfet iż-żieda fil-konsum domestiku. Xi ħaġa li turi biċ-ċar li l-ħidma tal-Gvern qed ikollha effett pożittiv fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. Il-Ministru Scicluna tenna li l-Gvern se jkun qed iħares lejn il-budget li ġej bħala opportunità biex il-pajjiż ikompli jibni fuq dawn is-suċċessi. Dan fil-waqt li nnota wkoll kif Moody's tkellmet b'mod pożittiv dwar l-abbozz tal-budget tal-2015 ippreżentat lill-Kummissjoni Ewropea. Minkejja r-riżultat pożittiv li Moody's tkellmet dwarhom u l-fatt li Malta tpoġġiet fil-kategorija A, Simon Busuttil għażel li jkun negattiv. Mistoqsi minn One News biex jirreaġixxi għar-rapport Busuttil għalhekk. Ara, jiena ninkwieta. Saħansitra, Busuttil reġa' qal li pajjiżna jista' jidħol fil-ħajt. Però qgħod attenta, tinjorax l-affarijiet illi sejrin ħsiena. Għaliex min ipoġġi l-amat madwar għajnejh, imbagħad hu jidħol fil-ħajt. Rajtu rapport ta' Moody's, Dr. Busuttil. Irreaġixxa r-rapport ukoll il-Partit Laburista li qal li wieħed għandu jfakkar bil-mod kif Simon Busuttil u l-klikka tiegħu kienu jbeżżaw lill-poplu Malti dwar il-qagħda ekonomika. Kien innutat li minkejja li għaddew minn żewġ telfiet elettorali wara xulxin, Busuttil baqa' jkun negattiv. Intant ukoll li minkejja li pajjiżna llum għandu fost l-ogħla rati ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha, kienet irreġistrata l-inqas rata ta' inflazzjoni fi 30 sena u l-inqas rata ta' qatt dan il-Gvern mhux ser jieqaf jaħdem. Dan biex jgħin lil familji Maltin u għawċin u n-negozji fost l-oħrajn.